nil-qamana lil-Claire Gallia mill-Inspire u n-now il-kacċattolo u koll nisawna idullu mill-Inspire għax dan jorqotu jqummakom kważi ju. Il-kelma Maltijek iġib kif il-ħabib. Iva. Tajjeb inti? Jiena tajjeb ħafna. Tajjeb. Jiena now innammiraħ għax xorta jibqa' d-dej fil-ħajja b'attivitajiet differenti. Però ħanħalli f'idejk Claire biex tintroduċilna dan l-avveniment support Noel marbut mal-Inspire. Mela, aħna kull sena nkunu involuti ħafna fil-maratona li ssir il-Malta, il-Vodafone Malta Maritime li ssir kull sena għal dan iż-żmien. Dis sena ħassir fil-5 ta' Marzu. U dis-sena għandna xi ħaġa naqra differenti għax għandna dan l-ispirazzjoni li hija wħdejja li fil-fatt huwa klijent tagħna juża s-servizzi tagħna u iddeċida li jiġri għall-Inspire għax aħna n-nieħ irid jiġbor il-flus biex jgħin il-nies oħra bħalu li juża s-servizzi u jiġbor il-flus għalina. Meta tajt juża s-servizzi u jtilajn hux hekk. Eżatt. Marsa skala. Għandkom ċentru sabiħ. Eżatt, juża l-ġim, juża l-pool, il-pool, eċetera. Bien fejn inti ma Noel? Jiena mill-Ħamrun. Mill-Ħamrun. Tista' tgħidli xi ħaġa dwar l-istorja tiegħek Noel? Iva, l-istorja tiegħi ġrat daqs erba' snin ilu kelli trombożi u kellhom jaqtgħu l-isaqija. U minn hemmhekk xi nsib truħi fil-wheelchair to cut the long story short jiġifieri. Ritt nagħmel xi ħaġa għal xi ħadd ieħor. Trombozi jek ċumbum? Trombozi ċumbum. Kont normali? Kont normali, kont ġifiri. Ħajja normali bħal kulħadd? Ħajja normali. F'daqqa waħda kellek din it-trombozi. Ta' 55 ġifiri ġini trombozi. U llum il-ġurnata hija temm biex nejn dawk it-tfal li inqas minni li huma xurtjati inqas minni. Dejjem nixtieq nejnhom. U hekk se nagħmel qed nagħmel jiġifieri true inspire. Noel Steam, għet nġbru l-flus ġifiri għal li jmurru għal Inspire. Prozit, kemm ilu dal-kas li seħ? Dan ilu erba snin. Erba snin. Erba snin. Iġvinti erba snin ilu, kellek tuża l-wheelchair minn lejla n-nar biex najdu. Użgur, użgur, użgur. Użgur, ġejt fil-wheelchair ġifiri. Għal-bidu naħseb kien hemm daqsxejn. Daqsxejn. Ibsa għax vera. Daqsxejn diffiċli, daqsxejn. Ibsa biex taċċetta, imma m'hemmx tagħmel ġifieri, once li jaqtgħu l-exajk. Trid tuża l-wheelchair. Din mhux l-ewwel darba li qed nagħmel maratona, ġifieri, għamilta s-sena l-oħra wkoll. Nagħmel l-M2S from Imdina to Spinola. Id-darba se nagħmilha wkoll, s-sena l-oħra għamilta wkoll. Nagħmel ta' Puttino wkoll, nuħu senf ta' Puttino. Tajt li xi tagħmel ta' ħames ix-xirka wkoll. Iva, ha. Bis-serjetà. Iva. Nagħmilha ġifieri, għamilta darb tiegħi u nagħmilha dis-sena wkoll. Dik ibsa. Dik ibsa. Mill-melli ħallisla u. Iva, iva, nagħmilha xorta. Naslu hemmhekk jiġifieri ma' sbieħ tal-lejl. Proset. U nitilqu minn hemmhekk. Noel bniedem ta' aspirazzjoni. Kemm għadni ma' mill-ċejħ dejk jiena. Però dejjem nixtieq li ikun hemm xi ħadd ieħor fil-wheelchair miegħi. Mhux għall-kompetizzjoni, Għal-kuraċ. Għal-kuraċ. U jiena ta' kuraċ u dejjem nixtieq. Se jiġri f'dan l-avveniment? Forsi xi ħadd jitħajjar ukoll minn. Bażikament aħna għandna tim Noel li diġà hemm numru ta' nies li huma abbinati ma' dan it-tim biex aħna nitilqu u meta jitlaq jiġri Noel mhux ma jkunx waħdu għandu tim miegħu. Meta se ssir? 5 ta' Marzu. 5 ta' Marzu. Nerġgħu nfakru għom za' dikinhar ta'. Ġifieri, però għaliex qed nfakru għom minn issa? Aħna rridu li kemm jista' jkun hemm aktar runners li forsi mhumiex abbinati ma' tim jistgħu wkoll jiġru ma' Noel. Jiġri daw jistgħu jkellmuna, jistgħu jsibu l-Facebook tal-Inspire jkellmuna u nabbunawhom mat-tim ta' Noel. U minn fejn sa fejn il-ġirja ħad tkun hawn l-mixja ta'. Għajdilhom naqra iktar inti? Il-ġirja tkun mill-imdina, jinżlu sa fejn il-Farsens, mbagħad jaħdu rotta tal-bypass, dritt tal-Marsa, għal-Marsa, mbagħad jibqgħu niżlin Pjetà u along ġifieri x-xatta ta' Sliema kollu.
Fija korsa, ma mis-sabit. Fija korsa, mish għazin. Għadni kif għamilti ġifiri l-M2S li kienet 12 km. Min se kumpanja Noel irrit jimxi jiġri? L-Iva, eħe, min se kumpanjani huwa r-raġel toħti, Raniero Borċ ġifiri u... U l-less li għamilaw kol. U hemm tim ieħor u hemm għandna gruppi ieħor jiġifieri li diġà bbinaw ruhom mat-tim ta' Noel ukoll li ħajkun qed jiġri magħhom. Ġifieri min interessat mit-telespettaturi tagħna fejn jista' jikkuntat jagħkom? Jikellimna fuq Facebook, fuq il-Facebook tal-Inspire u aħna niggwidaw minn hemm imbagħad. Okej, donazzjonijiet jibdew minn issa jew? Id-donazzjonijiet ħa jistgħu jibdew minn issa. Nistgħu naraw il-poster nerġgħu ukoll. Aha. Hemm in-numri hemmhekk u x'hekk. 699-508926 u SMS u tistgħu iċċemplu fuq 5061. It-nejli huma SMS. It-nejli SMS? All right. Mela, 5061-8926, 5061-9215. Nawguralkom, nawguralek, Noel Ħabib. Li kun hemm grupp sabiħ jiena qatt miegħek. Biċċoħra. Biċċoħra. Mela, biċċoħra. Għada għall-ewwel darba se ssir amputees se nkunu tminja u ħammorru bil-cod bikes minn Taslima għall-Mellieħa u lura ġifieri ħankunu tminja amputees. Se ssir l-ewwel darba di u jalla li sena oħra tkun xi ħaġa l-inspajr ukoll. Proċessi b'inawguralek u nirringrazzjak ħafna li inti ma qtajtx qalbek. Imma komplejt taħdem għal-ħadd ieħor. Iva. Grazzi. Proset ħafna. Intom nisbħalek ikunu ta' ispirazzjoni għalina. Mhux vera. Grazzi ħafna lilek. Kler, proset l-inspire tal-ġiti li tagħmlu. Iċ-ċentru prinċipali jinsab fuq it-line. Inspire jagħmlu ħafna ġid fost il-persuni b'diżabilità, inkluż tfal mhux vera. Li jużaw ħafna s-servizzi tagħkom. Aha, aħna nibdew minn age zero u ġifieri t-tfal ta' t-twelid jekk ikunu diagnosed b'diżabilità mal-ewwel jiġu għandna u nibqgħu sejrin sa' adulti, ġifieri għandna nies bħal Noel b'diżabilità kemm fiżika u anke intellettwali u nibqgħu nissapportjawhom through the ages kif jikbru bażikament. Grazzi ħafna, grazzi Claire, grazzi Noel. Sa Martu nerġgħu nistednuk hawnhekk. Biex nerġgħu nfakkru lit-telespettaturi tagħna. Immorru għal dak li jmiss nfakkarkom lil-lum fil-programm, fadlilna ħafna, ibqgħu magħna, seguna.